Interconnect Malta ħarġet sejħa pubblika l-tender għal ġbir ta' data meteoroloġika u oċeanografika l-proġett tal-enerġija rinnovabbli mir-riħ fuq il-baħar li jista' jkun l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'Malta. Stmat b'valur ta' 3,600,000 euro, it-tender huwa parti mill-pjan tal-Gvern biex jiddiversifika s-sorsi tal-enerġija rinnovabbli lokali u jintroduċi produzzjoni tal-enerġija mir-riħ fuq il-baħar. Huwa stmat li l-proġett ta' din l-iskala jista' jipproduċi enerġija ekwivalenti għal madwar 25% tad-domanda tal-elettriku ta' Malta kif kienet fl-2025. L-istudju se jsir fuq żewġ żoni potenzjali fih dan iż-żona ekonomika esklusiva ta' Malta u se jiġbor dejta dwar il-qawwa tar-riħ, il-kundizzjonijiet tal-mewġ u parametri ambjentali bħall attività tal-asafar u frifet il-lejl. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-proġett huwa parti mill-istrateġija tal-pajjiż biex tissaħħaħ it-tranzizzjoni lejn produzzjoni ta' enerġija aktar sostenibbli. Bħalissa għandna dejta imma nużaw modelli, jiġifieri nieħdu measurements li jkunu saru postijiet oħra u timmodellhom għal post. B'dan l-istudju aħna ħammorru eżatt fil-post u niġbru d-dejta eżattament kif inhi fil-post. Il-manager ta' Interconnect Malta, l-inġinier Christian Spiteri, spjega li bħalissa l-valutazzjonijiet huma bbażati fuq modelli iżda d-dejta miġbura direttament mis-sit hija meħtieġa biex jitnaqqas ir-riskju u jitjiebu l-proposti tekniċi u finanzjarji għal proġett. Minħabba natura staġjonali tal-kundizzjonijiet meteoroloġiċi u oċeanografiċi, id-dejta se tinġabar fuq perjodu ta' sentejn biex tinqabad il-varjazzjoni staġjonali kollha u tittejjeb l-affidabilità tad-dejta miġbura. L-istħarriġ se jsir permezz ta' żewġ bagi mamra b'apparat avvanzat inkluż LiDAR li jkejjel il-veloċità u d-direzzjoni tar-riħ foli differenti. Li fuqhom ikollhom ħafna strumenti differenti, inkluż dak li jissejjaħ il-LiDAR li huwa tip ta' laser measurement, bażikament tkun tista' tkejjel il-qawwa tar-riħ u di tista' tkejjela at heights differenti, ġifieri għolijiet differenti anke sa 300 metru, għax huwa importanti kif nafu t-turbini huma kbar, allura jaqbdu ir-riħ minn postijiet differenti u hekk tkun taf din l-informazzjoni kollha. Min barra l-kejl tal-qawwa tar-riħ l-istħarriġ se jiġbor ukoll dejta dwar il-kundizzjonijiet tal-mewġ u parametri ambjentali oħra marbuta mas-siti proposti għall proġett.